The Quad Central qiegħed jilqa' l-Business Hub il-ġdid tal-Bank of Valletta li ġie inawgurat mill-Prim Ministru Robert Abela fil-preżenza tal-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri. Fl-inawgurazzjoni, Dr. Abela ddeskriva dan l-investiment bħala pass strateġiku li jkompli jsaħħaħ is-servizzi finanzjarji għan-negozji u jibgħat messaġġ ċar ta' fiduċja fl-ekonomija Maltija. Qal li dan mhuwiex biss post ġdid tax-xogħol, imma vot ġdid ta' fiduċja fil-bank, fin-nies tiegħu fid-direzzjoni li qed jieħu l-pajjiż. Saħaq li fi żmien ta' inċertezza globali, tensjonijiet ġeopolitiċi u bidliet fit-teknoloġija u l-finanzi, l-istabilità saret vantaġġ kompetittiv li jkompli jiġbed l-investiment. Irrefera wkoll għall-evalwazzjoni tal-Fond Monetarju Internazzjonali li tikkonferma momentum ekonomiku b'saħħtu minkejja riskji globali. Semma wkoll ir-rakkomandazzjoni tal-IMF li rapport ta' sorveljanza ekonomika li kien jagħmel kull sena jibda jagħmlu kull sentejn. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-irwol internazzjonali ta' Malta, speċjalment fis-settur finanzjarju tal-assigurazzjoni, b'dawn jibgħatu sinjal ċar li l-kapital qed ikompli jażel lil Malta għax qed toffri ċertezza. Il-Kap Eżekuttiv tal-Bank of Valletta, Kenneth Farrugia, spjega li dan iċ-ċentru jiġbor is-servizzi kollha kummerċjali taħt saqaf wieħed bil-ħsieb li l-klijenti mis-settur tan-negozju jinqdew b'mod aktar effiċjenti u integrat, b'faċilitajiet fosthom parkeġġ u post li joffri firxa sħiħa ta' servizzi bankarji. Il-Chairperson tal-Bank of Valletta, Gordon Cordina, qal li dan l-investiment ifisser servizz aħjar għall-klijenti u ambjent aħjar għall-ħaddiema filwaqt li jikkumplimenta l-investiment fit-teknoloġija u jorbot mal-Viżjoni Malta 2050.